Il-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija Angelo Gafa, is-seba' kummissarju f'temp ta' 7 snin, f'konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ hu stess it-tnejn wara nofsinhar, sigħat biss wara l-ħatra tiegħu f'din il-kariga, għamilha ċara li skontu l-assistent kummissarju Ian Abdillah għamel dejjem xogħlu kif suppost. Madankollu fid-diskors tiegħu l-ewwel riforma li semma kienet propju it-tneħħija tal-istess Abdillah minn kap tad-Dipartiment tat-Taqsima kontra r-Reati Ekonomiċi. Gafa ħabbar li se tkun qed tieħu postu l-assistent kummissarju Alexandra Mamo li wkoll ikkontestat il-kariga ta' kummissarju ma' Gafa. Ħankunu qed anke inbidlu l-head of department. Ma jfissirx li s-Surien Abdillah naqas x'imkien, pero nemmen li biex il-korp tal-pulizija jerġa' jiġbor il-fiduċja tan-nies, nerġa' ngħid, il-ġustizzja mhux biss tissir imma tidher li qiegħda ssir. U allura waħda mid-deċiżjonijiet hija li tmexxija ta' dat-dipartiment tgħaddi għand l-assistent kummissarju Alexandra Mamo. Jiena nibqa' ngħid li s-Sur Abdillah huwa persuna li jiena nafu li dejjem għamel xogħlu, però naf li f'dal mument hemm attakk partikolari fuq is-Sur Abdillah. Jiena f'dan moment ser nara li malli l-assistent kummissarju Mamo tieħu ir-rol ta' Sur Abdillah, jekk jiena niġi konxu ta' xi nuqqasijiet ta' Sur Abdillah, daw ħajġu investigati. Mistoqsija darbtejn tlieta dwar Abdillah, Gafa qal li sal-lum u jaħseb li Abdillah dejjem għamel xogħlu kif suppost u li mhux qed jara lok għall-investigazzjonijiet. Ma naqax li l-ġurnalisti jistaqsu lill-Kummissarju ġdid jekk hux se jkun komdu jinvestiga fost l-oħrajn lill-eks Kummissarju Lawrence Kutajjar, lil Silvio Valletta, lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat, l-eks Ministru Konrad Mizzi u persuni oħra bħal Keith Schembri. Garanzija ta' 100% li kull każ ta' korruzzjoni ser ninvestigaw. Hija realtà li l-Korp tal-Pulizija qed jaffaċċja numru ta' allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. Il-Korp tal-Pulizija mmexxi minni mhux ħajkun influenzat minn ebda isem. Mistoqsi minn Net News jekk hux se jkun hemm tibdil fil-grad ta' surġenti maġġuri u konferma li dan ir-rwol se jkun riformat u qal ukoll li se jkun qed ineħħi l-kariga ta' CEO li hu propju ir-rwol li kellu sa jum qabel. Jiena ir-rol ta' CEO nemmen li jrid jiġi rrikonsidrat. Il-Kummissarju konferma wkoll li se jiddaħħlu pulizija part-time. Rigward il-part-time. Il-part-time, kif għattilkom, ser nkunu qegħdin infasslu policy u kollox ħan niddeterminaw li huma dawk il-jobs, part-time jobs li huma compatible u dawk li huma non-compatible. Gafa qal li se jkun qed imexxi riforma sħiħa fil-Korp tal-Pulizija u li f'Settembru se tkun ippubblikata strateġija li tiddefinixxi kif se ssir din it-trasformazzjoni.